F'temp ta' ftit sigħat minn PRO tal-Kurja tal-Arċis of, Kevin Papoġor sar il-PRO tal-Moviment kontra d-divorzju. Din l-aħbar ħarġet minn żewġ separati illi nħarġu llum. Kollo żviluppa hekk. Flaxra ta' dal-ħodu Stabone, delegat speċali tal-arċis uff għal-medja, bazz t'arija fi il-kurja. Fiqal li Papa tal-applivo websins għal-periodu interim u għalek mus-serib għajokkupa il-kariga ta' uffiċjal għal-komunikazzjoni. F'dan il-periodu l-uffiċju sa responsabli għal-ieħ Stabone stess. għal-news i-provajċempel il-Kevin Papa biex jistaqsi dwar dan it tibdil Iżda kemm ippruvajna diversi drabi bqajna bla risposta. u wkoll naqbdu lil Fadi Stabone, Tabone, iżda wkoll ma weġibx. Batna wkoll mistoqsijiet b'SMS lil Kevin Papogorkopolo. fit lieta ta' warnof sinar imbagħad kien il movement żwieġ bla divorzju il-ħaret stqarrija Intqal l-movement xtaq jinforma li b'effett mill-lum Kevin papogor assuma responsabilta' mill-medja u l-komunikazzjoni tal-movement Zwieġ bla-divorzju. Kimbis kwarta wara l-ħarġet li din l-istqarrija li Kevin Papogor-Kopolo jir per ta' SMS u għal l-istqarrija li kienet għada kem ħarġet mill-movement kontra d divorzju tispiega kollox. Għadu mux magħruf jek kienieċ il-Kurja stess li ħadet din id-deċiżjoni, deċiżjoni li toħroċ moċċar relazzjoni diretta il-li bejn l-Ola autoritajiet tal-Knisja u l moviment politiku lajk kontra d-divorzju.